ħanpoġġu il-weight fuq sidirna, saqajna qishom l-10 u 10 u ħaninżlu fil-fond kemm nistgħu. Idealment niġibu l-irkoppa bidritt il-ħib u ħanerġgħu nitilgħu. Tajjeb, daw jgħidulhom goblet squats. Bħal dejjem nieħdu parir ta' fizjoterapista jekk għandna xi inġeriż jew urjieħ. Proset tassew. Ħanżommu ċest il fuq, żaqna soda u niftakru biex nieħdu n-nifsijiet. Araw in-nifsijiet li jkunu komdi, tajjeb għalikom l-importanti nagħmlu l-exercise. Proset. 5 seconds. 3, 2, 1. Min irid se jaqbad weight oħra, min irid jista' anke jneħħi l-weights, ħanagħmlu dak li jgħidulu forward lunge. Ħanagħmlu pasta ġgant il qudiem, ħaninżel tal-imod li ma naħbadx l-koppa mal-art, però ninżel kemm jista' jkun iva mill-hips. Bil-weights jew inkella bla weights. U ħanibda nissieq kull darba. When you're ready, I am ready. Tlaqna. Pasta ġgant? All right. Tajjeb ħafna nżommu jdejna dritti, dejjem ċest il fuq, żaqna soda u naraw li ma naħtux l-koppa mal-art. Sewwa wisq, ħanagħmlu daqsxejn varjetà ta' kważi l-istess exercise. Mela xorta ħanagħmlu lunge, din id-darba is-sieq li jkolli fuq wara malli nerġa' niġi dritt ħanolliha fil-ġenb u mbagħad nibdel is-sieq. Tajjeb mela mbagħad immur, skużawni naħa l-oħra, hekk u nolliha nolli s-sieq tan-naħa l-oħra. When you're ready, I am ready, jekk tfixtu don't worry. Just tagħmlu biex tridu. Tlaqna, kulħadd bil-lemin, kulħadd bil-lemin. Go! Infakkarkom, xorta, infakkarkom min irid jista' anke jneħħi l-weights. Araw xi tkunu komdi, proset. Xorta, araw li intom qed tħaddmu tnejn li huma u kull darba qed impartu. Yes, please, ta' wara l-aħjar, li tkun tisserraħ fuq wara. Very good. Hekk, proset. Eżatt. Tajjeb. Tajjeb ħafna. Però anke jekk titħawdu, don't worry, qed laqwa li ħadmuhom iż-żewġ naħat. Very good. U nfakkarkom iktar nagħmlu pasta ġgant il-qudiem aħjar. Tajjeb ħafna. Mela ħarġaw morru għall-ewwel exercise għal goblet squat u ħandaħlulu xi ħaġa wkoll. Mela ħarġaw ninżlu goblet squat jekk jogħġobkom, nistgħu anke nżommu weight waħda, proset min jista'. Imbagħad meta ħanitilgħu ħanitilgħu fuq ponot subajna u nerġgħu ninżlu squat. Squat iktar ma npoġġu bil-qiegħda qisu fil-font biex niċċajta nħobb ngħid dak li jkun immaġina għandek poti, ħadpoġġi fuq il-poti, mela iktar ma ninżlu fil-font iktar aħjar. Min ikollu problemi tal-koppa, tajjeb importanti ma jibqax nieżel daqshekk l-isfel. Proset tassew, min iħossom ħfief wisq jista' jiżid il-weights, min iħossom tqal jista' jneħħi il-weights. Bħal dejjem. Alright, 5 sekondi. 3, 2, 1, ħanniżlu l-weights, ħanerġgħu ninżlu squat, ħanibqgħu squat din id-darba, mela naraw li qegħdin pożizzjoni tajba. U ħaniftaħ u ħanalaq saqajja, daw jgħidulhom low jacks. Dan il-moviment. Min iħoss xi uġi ħanka f'daru, speċjalment fil-lower back importanti, illi minflok ma nagħmlu il-qabża ħanieħdu pass u pass. Tajjeb. Tlaqna, when you're ready, I am ready. Mela ħanħallu daqsxejn saqajna miftuħin l-10 u 10 mel. Meta nibdew, tajjeb. Proset tassew. U dak li jkun iktar ma jista' jmur, iktar ma jista' jiftaħ, kważi dejjem aħjar, ta'. Proset. L-importanti tibqgħu bil-patata l-isfel. Dak l-iskop immaġinaw li s-saqaf huwa baxx u ma nistgħux nolew ħafna. Proset tassew. Give it your best, għax dan ħajkun l-aħħar moviment illi ħanamlu f'dan il-5 minute workout. Tajjeb, ħaninżlu daqsxejn iktar mill-patata kemm jista' jkun. Min ikollu bżonn jistrieħ tikka waqt l-exercise normali wkoll, nġibu naqra nnifsu nerġgħu nkomplu fejn ħallejn. Proset. Min anke jitlef il-pożizzjoni tinkwitaw xejn, ifqu u erġgħu ħudu l-pożizzjoni. Tajjeb, nerġgħu ninżlu squat kemm jista' jkun. L-aħħar ftit sekondi. Tajjeb, hawnhekk Melanie qed turina variation. Andrea, naħtolbok nagħmlu variation oħra jekk ma jimpurtax illi ħanagħmlu squat. L-aħħar ftit għandek ħanispiċċaw bil-kbir, 10 seconds kollox. Proset, ħanagħmlu squat u side step. Din anke min ikun ejja jew inkella għandu xi uġieħ fid-dar. 3 sekondi kollox, 3, 2, 1. Grazzi li kontu magħna għal daw il-5 minuti biex nħadmu saqajna. Kif qed tinnutaw jekk nagħmluhom sew, nkunu ħdimna ħafna. Narakom.